Is-sigurtà fit-tfulija hija tema ta' riċerka li tnediet biex isir studju dwar l-esperjenzi ta' abbuż fit-tfulija. F'konferenza fl-Università l-Antika fil-Belt ġie spjegat kif il-fenomenu tal-vjolenza domestika jagħmel ħsara mhux biss lill-adulti maqbudin fih imma anki lill-ulied li jitrabbew f'ambjenti tossiċi. Ir-riċerka internazzjonali turi li tfal u żgħażagħ esposti għal dan l-abbuż joħolqu idejat u twemmin dwarhom infushom li jissarfu f'ħafna ħsara għalihom u għan-nies ta' madwarhom. Dr. Clarissa Samucċeri se tmexxi din ir-riċerka f'isem id-Dipartiment ta' Tfal u l-Istudji tal-Familja fil-Fakultà għat-Tissieħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta. Hija spjegat li l-għanewlieni ta' din ir-riċerka huwa biex jiġu provduti servizzi aktar b'saħħithom u effettivi lil vittmi tfal ta' dan il-fenomenu. Għanna numru ta' kemm għanna vittmi adulti, però m'għandniex numru ta' kemm għanna tfal. U għanna bżonn inkunu nafu kemm għanna tfal li qed jgħixu f'dawn il-familji u kemm għanna tfal ukoll li peress li qed jgħixu f'dawn l-ambjent jista' jkun li jkollhom ikunu vittmi wkoll ta' abbuż ieħor. Ir-riċerka se ssir fost 385 żagħżugħ u żagħżugħa ta' bejn it-18 u l-24 sena. Dak iż-żmien huwa l-iktar żmien li t-tfal ikunu ndunaw minn xi x'inhuma fil-fatt għaddejjin u jistgħu jitkellmu iktar. Biex inti tintervista tfal anke fi żmien tal-COVID hemm anki iktar diffikultajiet etiċi. Allura ddeċidejna li nieħdu adulti żgħażagħ ġifieri bejn 18 to 24. Id-dekan tal-fakultà, il-professur Andrew Azzoppardi spjega li fl-aħħar 6 snin il-fakultà produċiet aktar minn 50 biċċa ta' riċerka li kienu strumentali fl-ġijiet u proġetti li ġew implementati fl-aħħar snin favur it-tissieħ fil-kwalità tal-ħajja tal-familji. Ir-riżultati ta' dan l-istudju mistennija joħorġu f'Diċembru li ġej. L-appellu biex kull min għandu bejn 18 u 24 sena u għadha minn esperjenza ta' vjolenza domestika meta kien żgħir jieħu sehem fl-istħarriġ u jkun ukoll fiċ-ċans li jirbaħ premju finanzjarju.